Allora, a un ek, għan etkelmu fuq the Archimedean spiral, the Archimedean spiral li huwa wieħed minn tipi differenti tal-owsaj li għandna fil-graphical communication. Issa, l-ewwel ħaġa li għamilt biex nagħmel Archimedean spiral irid ikolli the outer diameter. Jiġifieri hawnhekk ikollok id-diameter ikun given hemmhekk u dak id-diameter ħanaqsmuh bit-12, bit-30 u bis-6 degrees. Ħaġa li ħajkolli bżonn ukoll biex nagħmel l-spiral huwa kemm ħajkollu revolutions. Okej, kemm il-dawra ħajkollu dan l-spiral biex niffurmah. Issa jekk jiena għandi one revolution, ir-radius minn hawn sew dak irrid naqsmu fit-12. Jekk ikolli pereżempju 1 and a half revolution, 1 revolution hija 12, half revolution hija 6, hija 6, mela b'kollox irrid naqsam ir-radius hemmhekk bit-18, 12 plus 6. Kieku jkolli 2 revolutions, mela rrid naqsmu f'24, eċċetra, eċċetra. Issa jiena hawnhekk ħanaqsam dan l-spiral ħanamlu b'1 and a half revolutions. Ok? Mela hemmhekk da wa di outer diameter, ok? U jena ħanamlu b'1 and a half revolutions. Issa, il-radius, jena rrit naqsam il-radius fit 18. Kif ġa għedna 12 plus 6 fit 18. Issa, biex ma jkolli xħafna geġwiġi jawnek, xħan għamil? Xħan inżel għaw nisfel. Ek. Ok? Center line, għax u għatu il-wis. Ek. U l-working ħan għamlu għaw nisfel. Tajjeb? Ġifieri, jessa, il-division of a line ħan għamil għaw nisfel. Taħ il-kumpass, kemm irrid, u ħan għamil 18 il-division. Nġi għaw, 1, 12. Nassar iż-żejjed. Issa meta niġi biex nagħti n-numri, naraw kif ħanati. Mhux ħanaqbad mill-1 u nibqa' sejjer sal-18 billi għamilt 18 il-division, mela hemmhekk l-ewwel waħda dejjem tittieġi 0. Ok? Mela 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Ok, mela hemmhekk għandi l-ewwel revolution. Issa, kif nibda il-nofs revolution li jmiss? Mhux ikkompli bit-13, 14, ecc. 1, 2, 3, 4, 5 u 6. Ok? Issa set squares issa. Just set squares fuq xulxin. Naqqa tis-6. Xifer. Nibda ntella divisions kollha. L-ewwel impoġġi l-lapes u mbagħad għax is-set square. L-set square tiġini eżattament preċiż fuq il-linji. U jekk taraw taħsbu li ċaqla itilkom is-set square dejjem morru fuq l-oriġinali. Okej, fuq il-linja l-oriġinali mhux tibqa' għaddejjin għax hemmhekk ikollkom id-divisions ġo xulxin u iktar tinqabdu mbagħad. Li jkollok l-inaccuracy. Għax tarawhom il-lines ma jkunux parallel. Jep, u dan kollu li qed nagħmel s'issa issa huwa kollu faint line, huwa kollu working. Mela, l-ewwel ħaġa, għandna l-outer diameter u qsamna wkoll ir-radius, jiġifieri minn hawn saw ir-radius numru ta' divisions kont kemm għandi revolutions u hawnhekk qed jgħid li revolutions għandi 1 and a half. Mela allura qsamta fi 18 il-biċċa. Ħaġa oħra li ħajkolli bżonn hija rrid inkun naf fejn ħaj jispiċċa l-spiral. Mela l-spiral qed ngħidu pereżempju ħa nagħżel point issa jien hawnhekk bl-doċċ, qed ngħidu li ħaj jispiċċa hemm. Ok? Dik il-point hemmhekk
dik il-point ħantija n-numru skont l-aħħar numru li għandi hawn isfel. Mela f'dan il-każ hemmhekk għandi point number 6. Okay? Għan hemmhekk għandek point number 6. Tajjeb, kieku kelli one revolution waħda biss. Kieku hemmhekk jien naqsamtu fit 12, mela hemmhekk jiġi point number 12. Anka kieku kelli two revolutions għax kien ikolli 12 u 12, mela allura hemmhekk intih number 12. Pero f'dan il-każ għandi 1.5, mela allura tiġi number 6. L-aħħar ħaġa li ħajkolli bżonn biex nagħmel an Archimedean spiral huwa id-direction. Id-direzzjoni. Id-direzzjoni l fejn ħajmur. Issa direzzjoni għandi tnejn. Ok? Jew clockwise jew anti-clockwise. Taka, għamlu b'dak il-mod. Ejjeb, mela hemmhekk qed ngħidu da li ħajmur clockwise. Ok? Ħajdur clockwise. Mela jekk irridu li jispiċċa hemm dak tajnieh number 6, issek ħanimxu clockwise. Mela allura hemmhekk għandek in-number 7, 8, 9, 10, 11, 12 u 0. Tajjeb 1, 2, 3, 4, 5. Ok, mela jiena ħanibda minn fejn ħajispiċċa u mbagħad nara d-direzzjoni fejni. Issa li ħanagħmel huwa. Ħaniġi minn hawn isfel minn daw id-divisions li għamilt. Nieħu l-ewwel division mela mid 0. Mela 0 l-ewwel net hemmhekk dak għandna fuq ukoll. Mela 0 hemmhekk dak ħajibda minn hemm, minn nofs. Tajjeb, nieħu l-ewwel division mid 0 sal 1. Insib il-linja tal 1 u nimmarka fuqha. Dak il-mod. Niftaħ mid 0 sal 2. U nimmarka fuq it-tu. Nibqa' sejjer hekk insomm. 0 għat 3, marka 3, 4, 5, fuq il-linja tal 5 ara 6, u attenti 7, 8. Diġa beda jifforma hemmhekk mill-points li għandi 8, 10, 7, 12. Hawn qed taraw għalfejn jiena mbagħad ma komplej ċara bit-tertin eċetera. Għaliex issa hawnhekk reġa' għandi point 1. Tajjeb wara 12 erġa' jdejt mill-1. U nimmarka fuq il-linja tal-1. Tara? Għax l-għandi 1.5. Issa għandi dawk is-6 points iridu jiġu mmarkati darbtejn. Għattu, għara fuq it-tu, erġajt. Three, four, five. Mentri six mbagħad l-aħħar waħda ara li huwa r-radius innifsu. Saraħ, r-radius innifsu hemmhekk minn xifer għal ieħor, dak hemmhekk ħajġi u ħajispiċċa eżattament fejn irittu jien. Dan ħa nagħmel. Dejjem, għanaqqat freehand issa, ok? Mela ħan dejjem indawwar il-karta favori dejja, ra idejja dejjem ġewwa l-kerv. Ta' minn nofs. Dan naqqat. Dall-oħra. Dejjem dawwar il-karta, dejja dejjem l-istess moviment it-tagħmela. 11 u 12. Mela hemmhekk għandi l-ewwel revolution. Ok? L-ewwel revolution. Issa ħankompli
il-ħav liħor. Ekk għandna an Archimedean spiral. Għandna Archimedean spiral, għandna l-outer diameter. Ekk. Okay, għandna 1 and 1 half revolutions. Qiegħed clockwise, hemmhekk, u jrid jispiċċa dik il-point li kienet given.